f'messaġġ twil li ħalla fuq il-paġna tal-Facebook, id-Deputat Nazzjonalista Robert Arrigo fil-waqt li ringrazzja lill-Kostituenti tiegħu għadda numru ta' osservazzjonijiet dwar il-kampanja li mexxa l-Partit Nazzjonalista. Qal li l-Partit Nazzjonalista sofra waħda mill-akbar telfit fl-istorja, imma fuq bażi personali huwa żied 550 vot mill-10 distrett u 600 vot mid-9 distrett. Dan meta fid-distrett tiegħu ikkontesta l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil, il-President tal-Esekuttiv, żewġ ministri fil-Gabinett ta' Lorenz Gonzi u ministru ieħor li tal-għenuna tiegħu lill-kandidat partikolari. Robert Arrigo qal li huma kellu l-ebda impjegati mħallsa mit-taxxi tal-poplu biex jagħmlu l-kampanja politika tiegħu u qal li dawn in-nies kienu trasferiti biex jaħdmu l-kampanja elettorali ta' dan il-kandidat f'appartament privat f'Taslima. Qal li l-partit taħ l-istess spazju fuq it-televiżjoni daqskemm tal il-kandidati l-oħra iżda tħalla barra minn konferenzi, programmi tat-televiżjoni u radju, ġurnali u programmi fuq stazzjonijiet oħra. Għal kontrarju l-kandidati oħra fuq id-distrett tiegħu kellhom diversi opportunitajiet fuq it-televiżjoni u f'attivitajiet fil-preżenza tal-Prim Ministru. Jgħid li s'issa kienu biss Lorenz Gonzi u Paolo Borġu Liver li jassumew responsabilità ta' dak il-li ġara. Oħrajn, jgħid Robert Arrigo, preferenza indiretta lil Simon Busuttil, għandhom jagħmlu l-istess u mhux iġibu skuża li huma daħlu riċentament fil-partit. Tindifa totali biss hija r-rimedju għal diżastru bħal dan. Temm jgħid id-Deputat Nazzjonalista Robert Arrigo.